F'Ġunju l-għalliema tar-raba sena fil-primarja se jirċievu tablets bħala parti mill-programm tal-Gvern One Tablet per Child. Eventwalment, skont il-miżura mħabbra fil-budget, it-tfal fl-istess sena jingħataw din l-għodda teknoloġika minn Ottubru. Ħabbar dan il-Ministru tal-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt żjara fl-iskola primarja ta' Ħażabbar. Hemm seta' japprezza kif il-ftit biża' ta' wħud mill-għalliema minn miżura bħal din inbidlet f'sodisfazzjon u entużjażmu wara li ħadu sehem fil-proġett pilota. L-għalliema Daniela Xikluna fissret l-esperjenza sa' issa bit-tablet fil-klassi bħala waħda tajba ħafna u ta' tagħlim aktar personalizzat. Bħala homework minflok jiktbu kien hemm ħin meta fil-waqt homework jiktbu imma kont intihom PowerPoint presentations jew videos jew logħob jippreparawhom id-dar, jarawhom id-dar u jitalmu fuq dak it-topic li nkun ħanamel u mbagħad fil-klassi ikunu diġà lesti jafu x'inhu t-topic, jiġu b'idejat ġodda x'sabu fuq u hekk. Mbagħad naħdmu fil-klassi. Waqt li daru wħud mill-klassijiet li qed jagħmlu użu minn din l-għodda, il-Ministru Bartolo qal li fl-implementazzjoni tal-miżura se jittieħdu rakkomandazzjonijiet tar-rapport ta' riċerka. Id-direttur tal-e-learning Emanuel Zammit fisser kif il-proġett pilota ħadu sehem fih 300 student minn 22 skola differenti. Qal li riżulta li l-akbar sfida għall-għalliem se tkun dik li t-tablet ma jintużax għall-logħob u li t-tfal jarfu li din l-għodda tista' tintuża għat-tagħlim ukoll. Għalkemm f'minoranza kien hemm xi ġenituri li ma xtaqux it-tablet id-dar jew għax jaħsbu li m'għandhomx kontroll biżżejjed fuq it-tfal jew għax jibżgħu li jinkiser jew inkella x'diġà għandhom tablet id-dar. Quddiem esperjenza li fil-maġġoranza tagħha hija pożittiva, 3 għalliema flimkien ma' studenti ħolqu l-ktieb bl-isem ta' Żaqqinu. Hija l-applikazzjoni li jistgħu jniżluha anki l-ġenituri mid-dar u jkunu jistgħu jaqrawha flimkien ma' tfal tagħhom fiha smigħ, ġifieri qed tinqara l-istorja wkoll fl-istess ħin u ovvjament għandhom il-logħob tal-piramida fejn jipoġġu l-ikel u jażlu l-ikel bil-kameras, jieħdulhom ritratti. L-għalliema Marika Vella Montebello ħeġġet lill-għalliema sħaba biex huma wkoll jidħlu għal din l-inizjattiva bi ħsieb pożittiv. Ma jaqtgħux qalbhom it-tablet hija għodda importanti ħafna fl-edukazzjoni u tkun sewja ħafna l-futur tagħhom.